Is-sieħba ta' Giorgio Giorgio Chinese kitbet lill-President ta' Malta fejn iċċarat li qatt ma talbet għall-maħfra presidenzjali fuq każ kriminali li tinsab akkużata bih. Anke Adelina Pop kitbet il-President George Vella wara li rapporti fil-medja qalu li Giorgio Giorgio mixli bl-involviment tiegħu fil-qtil ta' Defne Caruana Galizia u l-avukat Carmel Kirkop talab il-proklama għalih u anki għas-sieħba tiegħu. Permezz tal-avukat tagħha Roberto Montalto, is-sieħba taċ-Ċiniż qalet li qatt ma talbet għall-maħfra presidenzjali u m'għandha l-ebda ħsieb li titlob għall-maħfra mill-President tar-Repubblika. Anke Adelina Pop mir-Rumanija tinsab akkużata b'ħasil ta' flus flimkien ma' George De Giorgio uħuħ Alfred De Giorgio marruf bħala l-fulu u ma kienu ġew mixlija b'daw l-akkużi f'Ġunju ta' 3 snin ilu. It-tliet persuni ċaħdu l-akkużi u Pop kienet ingħatat il-libertà proviżorja xahar wara li tresqet il-qorti. L-avukat tas-sieħba ta' George De Giorgio ġie rapportat jgħid li l-klijenta tiegħu hija konvinta mill-innoċenza tagħha fil-każ tal-legat ħasil ta' flus u se tkun qed tipprova fil-qorti li hi mhux ħatja. L-avukat ta' Pop saħaq li dan kollu m'għandu jkollu l-ebda effett fuq it-talba li għamlu l-aħwa De Giorgio biex huma jingħataw il-maħfra. Fil-liem li għaddew George u Alfred De Giorgio talbu għall-proklama, George De Giorgio magħruf bħala Ċiniż talab il-proklama għall-kurrejant li se tewettaq jew kien involut. Dwar dan il-familja ta' Defne Caruana Galizia reaġixxiet u saħħet li hija kontra li dawn il-persuni jingħataw il-maħfra. Sa dan it-tant rakkomandazzjoni tal-maħfrit presidenzjal mill-gvern isiru bi proċedura ċara wara parir mill-Kummissarju tal-Pulizija u l-Avukat Ġenerali. Fil-ġimgħat li għaddew ukoll il-kapt tal-Oppożizzjoni qal li jagħti l-maħfra li suspettat mandant fil-qtil ta' Defne Caruana Galizia, Jorgin Fenek, bħalissa m'hemmx talba pendenti minn Fenek għall-proklama.